65 proġett minn organizzazzjonijiet ta' żgħażagħ ibbenefikaw minn aktar minn 100,000 euro sabiex isaħħu l-ħidma tagħhom. Dan permezz ta' żewġ skemi differenti, l-iskema Assistance for You li ser tkun qed tgħin biex isiru 44 proġett li jibnu jew saħħu organizzazzjonijiet ta' żgħażagħ u bl-iskema Be Active li ser tipprovdi għajnuna finanzjarja lil 21 proġett. Waqt loti ta' dawn il-fondi, il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli spjegat li skemi bħal dawn huma kruċjali sabiex laqdiet volontarji, speċjalment dawk li involvu iż-żgħażagħ, ikomplu jkunu ispirati biex jaħdmu għaż-żgħażagħ. Din hija turija ċara li l-Gvern verament jemmen fiż-żgħażagħ mhux biss fihom imma wkoll fuq l-istrateġija li nidejna s-sena li għaddiet u hekk se nkunu qegħdin naraw li 65 NGO taż-żgħażagħ ser ikunu qegħdin bejniethom jieħdu 100,000 euro fi proġetti tanġibli li se nkunu qegħdin naraw fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Intant il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma sostniet li dawn l-iskemi jgħinu wkoll biex iż-żgħażagħ ikunu aktar esposti għal skemi oħra fejn ikunu jistgħu jibbenefikaw minn aktar fondi. Spjegat ukoll li dawn l-għaqdiet għandhom benefiċċji kbar għaż-żgħażagħ tul ħajjithom. L-idea hi li l-Aġenzija Żgħażagħ tissapportja l-laqdiet taż-żgħażagħ biex bekk is-soċjetà ċivili tkompli u ż-żgħażagħ inkomplu nisimgħu il-vuċi tagħhom u jkomplu jagħtu u jieħdu azzjoni fis-soċjetà. One News kellem ma' Gabby Vella minn Duke of Edinburgh Award, waħda mill-laqdiet li benefikat minn dawn il-fondi li spjegat kif dawn huma ta' għajnuna kbira għal din laqda. Ħanixru ħafna affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' equipment, aħna nieħdu ħsieb Duke of Edinburgh Award. Tfal tagħna jħorġu ħafna fuq expeditions u nkun nistgħu nixtru equipment biex ngħinu ż-żgħażagħ li ma jistgħux jaffordjaw jixtruhom huma.